F'Marzu li ġej il-Gvern kif wieħed qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali ser iraħħas il-kontijiet ta' dawlu l-ilma u bekk iħalli aktar flus fil-bwiet tan-nies. Għal dan il-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi waqt konferenza tal-aħbarijiet fejn fisser il-miżuri tal-baġit illi jolqtu is-settur tiegħu. Huwa spjega fid-dettall kif ser ikunu qegħdin jorħsu l-kontijiet ta' dawlu l-ilma għal familji Maltin u Għawċin. Fisser kif persuna waħdu li jaħli medja ta' 1980 unit fl-2012 kien jirċievi kont ta' 239 euro u 9 ċentezmi. Min Marzu ta' sena d-dieħla ser jibda jirċievi kont ta' 155 euro u 41 ċentezmu. Dan ifisser roħs ta' 83 euro u 68 ċentezmu, persentaġġ li laħħa il-35%. Familja ta' żewġ persuni li tikkonsma sa' 3300 unit fl-2012 kienet tirċievi kont ta' 432 euro u 52 ċentezmu. Min Marzu ta' sena d-dieħla dan ser jorħos għal 300 euro u 24 ċentezmu. Dan ifisser li familja ta' żewġ persuni ser tifranka 132 euro u 28 ċentezmu, illi laħħaq persentaġġ ta' 31% roħs. Familja ta' tlieta li taħlisa 4950 unit fl-2012 kienet tirċievi kont ta' 657 euro u 72 ċentezmu. Issa f'Marzu ta' sena d-dieħla ser jibdew jirċievu kont ta' 469 euro u 14 ċentezmu. Roħs ta' 188 euro jiġifieri kont ta' 29% roħs. Fil-waqt li familja ta' erba li tikkonsma sa' 6600 unit fl-2012 kienu jirċivu kont ta' 891 euro u 5 ċentezmi. F'Marzu ta' sena d-dieħla ser jibdew jirċivu kont ta' 653 euro u 76 ċentezmu. Dan ifisser roħs ta' 273 euro u 29 ċentezmu jiġifieri roħs ta' 27%. Fil-fatt dan juri kif minkejja l-medja tar-roħs imħabbra fil-budget dik ta' 25%, bosta familji Maltin u Għawċin ser igawdu minn roħs li anke jlaħħa il-35%. Intant il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi spjega li jekk kif il-Power Station tibda taħdem bil-gas, l-emissjonijiet fl-arja ser jonqsu b'50%. Fil-waqt li trab fl-arja ser jonqos b'90%. Il-Ministru żvela wkoll li għandu rapport li jgħid li kieku l-Partit Nazzjonalista reġa' kien elett kellu l-ħsieb li jerġa' jolli il-kontijiet b'30%. Intant il-Ministru stqar li barra il-qalba għal-gas l-Enemalta ser titpoġġa fuq sisin sodi. Dan kien pjan konkret, pjan fattibbli li wassal li it-tnejn li għadda il-Ministru tal-Finanzi u l-Prim Ministru ħabbru dan it-traħħis. Traħħis li se jfisser din is-sena biss 25 miljun euro aktar għall-ekonomija, ġifieri l-familji Maltin u Għawċin se jkollhom iktar flus fil-but biex jonfqu fuq uliedhom, biex joħorġu jiddivertu u jkollhom kwalità tal-ħajja aħjar. Dwar l-arms huwa qal li mhuwiex kuntent bis-servizzi li qed jingħata u ħabbar li fi żmien li ġej l-arms ser tiftaħ żewġ ferat oħra, waħda fit-tramuntana tal-pajjiż u oħra fin-naħa t'isfel. Il-Ministru Konrad Mizzi semma wkoll il-proġett ta' Intelligent Street Lighting li ser jibda bħala proġett pilota f'Għawdex sabiex bekk il-Gvern ikun ta' eżempju fl-enerġija solari. Intant il-konferenza tal-aħbarijiet saret fi Pjazza San George il-Belt fejn intramaw stands ta' informazzjoni dwar il-budget għal pubbliku. Kull min jixtieq informazzjoni partikolari dwar aspetti tal-budget jista' jagħmel użu minn dan is-servizz matul il-ħinijiet tal-uffiċċju.